Nissuktaw bl-ewwel ktieb. Għadni sissa ma nafx sewwa l-għala ma ħmiltx il-Grieg li tallimt fit-tfuliti. Imma l-Latin kien joġobni. Mhux dak li tallimt mingħand l-ewwel għalliema tiegħi, iżda dak li għallmuni s-surmastrijiet tal-grammatika, kif isejħulhom. Għax il-Latin li bih it-tfal jitalmu jaqraw u jiktbu u jgħoddu ma kienx jiksir li rasi u jdejjaqni inqas mill-Grieg kollu. Dan minn fejn ġej jekk mhux mid-dnub u l-fruwa ta' ħajja li bija kont bniedem u ziffa li tgħaddi u ma terġax lura. Il-Latin li tallimt fil-bidu rabbieli u tani tassew il-ħila li bija llum naqra l-insib miktub u jiena stess nikteb meta rrid. Għalhekk kien aħjar u aktar ċert mill-Latin ieħor li bih kienu jġeluni nżomm f'moħħi l-iżbalji ta' ma nafx li ma' Enea u nitbekka fuq il-mewt ta' Didone li neħħit ħajjita għall-imħabba fil-waqt li jien li msejken ma kontx inħabber rasi jew inxerred dema waħda lija nnifsi li kont naħli ħajti f'dawk il-ħrejjef il-bot minnek u Alla ħajja tiegħi. Min u aktar imsejken minn wieħed imsejken li ma jitħassarx lilu nnifsu u jibki l-mewt ta' Didone li ġrat għall-imħabba ta' Enea. Bla ma jibki l-mewt tiegħu innifsu li kienet qiegħda tiġri għax ma ħabx lilek u Alla dawl ta' qalbi, ħobż ġewwini ta' ruħi, qawwa arusa ta' deni u ġuf ħsibijieti. Ma ħabbejtekx, kont qed ninfiret minnek u jienu nitbiet kont nismagħhom minn kull imkien jgħiduli sewwa, sewwa. Għax il-ħbiberija ta' did-dinja hi firda minnek u jgħidu sewwa, sewwa biex wieħed jistħi jekk ma jkunx bniedem bħal bqija. Jiena ma bkejtx għal dan, imma bkejt għal mewt ta' Didone li ħaffet l-aħħar jum ta' ħajjita permezz ta' xafra. L-istess kif jien kont qed inħaffef wara l-aħħar ħlejjaq tiegħek u nitbiet minnek qisni trab jintrema fit-trab. U meta ma kinux iħalluni naqra dawk il-ħrejjef, kont nitnikket talli ma nistax naqra ħwejjeġ li jniktuni. Ġen bħal dan kien jitqies bi-studju ta' ġieħ u ġid aktar minn dak li bih tallimt naqra u nikteb. Imma issa ħanajjat fruħi Alla tiegħi. U l-verità tiegħek ħatajdli mhux hekk, mhux hekk. It-talim tal-bidu u żgur l-aħjar. Għax ara illum inħossni aktar lest biex ninsa l-iżbalji ta' Enea u ħrejjef oħra bħal dawk milli ninsa naqra u nikteb. Fl-intrati tal-iskejjel tal-grammatika idendlu l-portieri mhux b'sinjal ta' ġieħ moti lil post magħluq daqskemm biex jagħtu l-iżbalji li jsiru fihom. Ħalli ma jħampqux kontra tiegħi dawk li ma għadnix nibża minnhom waqt li nistqarlek ix-xewqat ta' ruħi Alla tiegħi u noqgħod bil-kwiet kollu niċħad triqati l-ħżiena biex inħobb it-triqat tajba tiegħek. Ħalli ma jħampqux kontra tiegħi ix-xerrejja u l-bejjija tal-grammatika. Għax jekk nistaqsihom jekk hux minnu dak li ntqal mill-poeta li darba Enea ġie f'Kartaġni, minu għaref ftit iwieġeb li ma jafx u minu għeref jgħid ukoll li mhux tassew ġie. Imma jekk nistaqsihom kif jinkiteb isem Enea, kull min tgħallem jikteb iweġibni sewwa meta jgħid li jinkiteb bl-ittri tal-alfabet li l-bnedmin oġobhom ifasslu biftehim bejniethom. Hekk ukoll jekk nistaqsihom x'jaħba tara l-ħajja, tinsa taqra u tikteb, jew tinsa dawk il-ħrejjef tal-poeti. Xi tkun it-tweġiba ta' min ma nsiex għal kollox lilu nnifsu. Mela fit-tfulit idnibt billi għażilt aktar il-fieraħ milli s-siewi, jew aħjar batt, siewi
u ħabbejt il-fieraħ. Għax tassew, jekk il-kantalina ta' 1 u 1 jagħmlu 2, 2 u 2 jagħmlu 4, ma kontx nistalija. Waqt li kont nitaxxaq bid-dera fierħa taż-żiemel tal-Ewda u l-ħruq ta' Trojja, u sal-istess del ta' Krewsa. Il-għala mela kont nobot il-letteratura Griega li wkoll fiha l-ħrejjef bħal dawk. Għax Omeru wkoll jinqala ħafna għal dawn il-ħrejjef. U l-fruqa tiegħu mill-oħla għat li fit-tfuliti kont inħossu jdejjaqni. Nistħajjel li tfal Griegi jiġrilhom bħali meta jġeluhom jistudjaw lil Virgilju kif kienu jġelu li nistudja l-Omeru. Jiġifieri d-diffikultà, dik id-diffikultà li bil-fors titgħallem il-sin barrani, kienet qisha troxx li l-imrar fuq il-ħlewiet kollha tal-istejjer u l-ħrejjef Griegi. Ma kontx nifhem kelma waħda minnhom, u b'qawwa kbira kienu jbeżżawni u jedduni bil-kastigi jekk ma nistudjahomx. Tassew li fl-imoddi meta kont għadni tarbija, anqas kelma Latina ma kont naf. Imma l-Latin tallimtu waħdi, bla biża' jew kastigi. Anzi, fost iż-żejl tal-imradaħ u ċ-ċajt ta' min jitbissimli u l-ferħ ta' min jitlieb miegħi. Tallimtu bla ma għafsu jew saħqu fuqi bil-kastigi, għax qalbi stess kienet tafas fuqi biex nuri ħsibijieta minn barra. Dan ma stajtx nagħmlu kieku ma tallimtx ngħid xi kliem. U tallimtu mhux għax għallmuhuli, imma x'kont nismagħhom jitkellmu u jien ukoll imbagħad bdejt inwassal f'widnejhom kull ma nħoss. Minn dan jidher ċar biżżejjed li f'dan it-tagħlim is-seta tal-kurżità ħielsa hija aqwa minn ta' min iġiel u jbeżza. Min-naħa l-oħra, meta wieħed ikun imġiel, ikollu xi jrażżanlu l-għaġla żejda tal-kursità skont il-liġijiet tiegħek u Alla. Skont il-liġijiet tiegħek, iva. Ibda mill-ferli tas-surmastrijiet sa dbatija tal-martri. Għax il-liġijiet tiegħek jafu tajjeb kif qal ġid tagħna jħaltulna l-imrar li jerġa' jressaqna lejk wara l-ħlewiet qerrieda li jkunu beduna minnek. Isma' mulej it-talba tiegħi. Tħallix il-ruħi tinfena taħt id-dixxiplina tiegħek. Tħallinix nonqos milli nfaħħrek għal ħniena li wrejt miegħi meta ħlistni mit-triqat tiegħi mill-għar. Kun int għalija l-ħlewwa aqwa mill-qerq kollu li ġrejt warajh. Għamel li nħobbok kemm niflaħ u nħaddan idek b'qalbi kollha u ibqa' ħlisni minn kull tiġrib sal-aħħar. Għaxara, mulej, inti s-sultan tiegħi u Alla tiegħi. Ħajaqdik is-siewi kollu li tallimt meta kont tifel. Illum naf nitkellem u nikteb u naqra u nott. Ħajaqdik dan kollu. Għax meta kont nistudja ħwejjeġ fierħa, int fl-istess ħin kont tallimni l-istudju u ħfirt li d-nubiet li għamilt meta taxxaqt b'dik il-fruqa. Tassew li permezz tagħha tallimt ħafna kliem siewi. Iżda dan nistgħu nitalmuh permezz ta' ħwejjeġ oħra, mhux fierħa. U din it-triq żgura li t-tfal misshom jimxu fiha. Ħażin għalik xmara ta' drawwiet il-bnedmin. Min se jaqaflek? Meta se tinxef? Kemm se ddum iġġor li l-uliet Eva sal-baħar il-wiesa u tal-biża li dawk li rikbu fuq il-Ewda bil-kemm jgħaddu minnu? Mhux meta kont fik rajt fuq Ġove li jried u jiżni? Ta' bil-ħaq, ma setax iried u jiżni f'ħin wieħed. Iżda hekk pinġewh, ħalli brat falz iħajjar lil min isir jixbħu f'adulterju veru. Hemm xi ħadd fost il-għalliema
libsa t-toga li joqgħod jisma' b'sabru b'nidem ieħor maġun mit-trab bħalu, jgħajjat u jgħid, dawn il-ħwejjeġ fantasom Omeru u tal il-lallat dak li hu tal-bniedem. Ngħid għalija, aħjar talilna dak li hu tal-allat. Imma aktar sewwa min jgħid li dawk l-istejjer huma tfantis tas-sew, iżda fihom Omeru ta' dak li hu tal-allat lill-bnedmin ħżiena. Ħalli bekk il-ħażen ma jidirx li hu ħażen, u kull min jagħmel il-ħażen ikun qisu jsir jiġbaħ aktar lill-allat tas-sema milli lill-bnedmin imħassra. B'dana kollu hija xmara tal-infern u liet il-bnedmin jinxteħtu ġo fik u jħallsu biex jitalmu dawn il-ħwejjeġ. U dan it-talim iqisuh bil-kbir meta jsir fil-beraħ quddiem kulħadd u taħt għajnejn il-liġijiet li jagħtu lill-għalliema salarju ieħor barrani mill-miżati. Int tħabbat mal-blat ta' xtutek u bl-ħsejjes tiegħek tajt hawn jgħallmu l-kliem, hawnhekk wieħed jitgħallem jitkellem bis-sena, meħtieġa wisq għalih biex iġiegħel lil min jifmu u biex ifisser ħsibijietu. Żgur li ma konniex insiru nafu xi jfissru kelmiet bħal xita tad-deb, ħoġor, irtokk, tempji tas-sema u l-kliem ieħor li naqraw f'dak il-pass ta' Terenzju. Kieku dan fir-rakkont tiegħu ma daħħalx daqsxejn ta' żagħżugħ li kiseron xebba u mbagħad xebba ħemilu ma' dak ta' Ġove, għax ra kwadru ta' pittura mal-ħajt li kien juri din ix-xena. Ġove li kif jingħad bagħat xita tad-deb f'ħoġor Daneja. Irtukkat qisu mara. U wara kif dak iż-żagħżugħ jitqanqal għaż-żina bħalli kieku mqanqal minn talim is-sema. U liema Alla qal dak li jried it-tempji tas-sema beħsejjes li jtarxu. U jien, daqsxejn ta' bniedem ma nagħmilx bħalu? Għamilt bħalu iva, u bil-pjaċir kollu. Mhux tassew żgur li mhux tassew li qżiż bħal dak jgħin aħjar it-talim ta' dawn il-kelmiet. Anzi l-kuntlarju, dawn il-kelmiet iħajru iżjed għal dak il-qżiż. Jien ma nagħtix ħtija lill-kelmiet, għax dawn qishom bwieq Ionja u eżiż. Il-ħtija nagħtiha lill-inbit qarrieqi li l-għalliema sakrana tagħna kienu jferrawlna fihom u jsawtuna jekk ma nixorbuhx, u qatt ma stajna nsejħu mħallef li ma kienx xurban biex jagħmlilna ħaq. B'dana kollu, Alla tiegħi, li quddiemek illum nista' niftakar fl-modi brasi mistrieħa jien qatt min jeddi għal dan it-talim. U ja ħasra lija kont nitaxxaq bih u minħabba fekk kienu jsejħuli tifel jipprometti. Alla tiegħi, ħallini ngħid ukoll xi ħaġa dwar id-den li kelli, qotja tiegħek, u f'liema ġenn kont inħallih jitkaxkar. Ġieli qabduni biċċa xogħol li minħabba fiha, ruħi kienet aktarx titqanqal bil-weda tat-tifħir, jew bil-biża' tal-mistħija u s-swat, jiġifieri kienu jriduni ntenni dak li Ġunone qalet fil-għadab u n-niket tagħha li ma setgħetx tkeċċi s-sultan ta' Tewkri mill-Italja. Jien lil Ġunone qatt ma smajta tgħidu kliem bħal dan. Iżda kienu jġeluna nterqu lawn u lin fuq il-passi tal-ħrejjef tal-poeti u ngħidu fi kliemna dak li l-poeta jgħid fil-versi, u l-aqwa tifħir kien jingħata lil min jinqala l-iżjed biex juri sewwa l-għadab u n-niket li jkunu ħakmu lil personaġġ imsemmi u jlibbes ħsibijietu bl-aħjar kliem. Alla tiegħi, ħajja tiegħi tassew. Meta jien kont intenni dak il-kliem,
Xiswieli li kienu jfaħruni jiżjed minn sħabi tampari fl-iskola. Ma kienx dan kollu duħħan u ziffarieħ. Ma kien hemm ebda ħaġa oħra li fija stajt inħarreġ deni u lsieni. It-tifħir tiegħek, Mulej, it-tifħir tiegħek imxerred fl-iskrittura tiegħek seta' jwieżen il-fera ta' qalbi biex ma tinqasamx taħt it-toqol ta' ħmerijiet firħa u ma taqax taħt id-dwiefer tal-asafar tal-ħtief. Għax mhux b'mod wieħed isiru s-sagrifiċċji lill-anġli li qamu kontrik. Madwari kelli nies li kienu jħammru wiċċhom jekk xi ħadd iċanfarhom talli daħlu barbarizmi jew soleċiżmi fid-diskors huma u jitkellmu fuq emejjel tagħhom li ma jkunx fihom ħażen. Iżda kienu jintefħu jekk ikun hemm min ifaħħarhom talli jfissru l-emejjel żienja tagħhom b'ħafna kliem saħafim qiegħed kif imiss. X'għaġeb hu mela li jien kont niġġerra daqshekk wara l-fruwat il-bot minnek Alla tiegħi, meta kienu jagħtuni bnedmin bħal dawn b'eżempju tiegħi. Int tara dan kollu, Mulej, u tibqa' sieket għax iddum biex tagħdab. Kollox tjieba u fedeltà. Imma se tibqa' sieket għal dejjem. U issa int teħles minn dan il-ammieq tal-biża' li r-ruħ li qiegħda tfittxek kaċċana Alla xqiet tiegħek u li qalba qiegħda tgħidlek jien wiċċek infittex, Mulej, wiċċek infittex. Għax il-bot minn wiċċek naqgħu fil-ġibdiet mudlama. Mhux briġlejna nitbedu minnek jew nerġgħu lura għandek. Anqas billi ngħaddu minn x'imkien għal ieħor. U dak li ben iż-żgħir tiegħek ma marx ifittex żwiemel jew karrijiet jew vapuri, ma tarx bi ġwienaħ li jidru, ma ħaddimx il-ġogi ta' riġlejh biex imur jgħix f'pajjiż imbieħed u jibberbaq f'ħajja mtajra il-ġid kollu li tajtu qabel ma telaq, missier. Kollok ħlewwa meta tajtu dak il-ġid u aktar ħelu miegħu meta reġa' lura għandek għax ħassruħu fil-bżonn. Għalhekk huma l-ġibdiet żienja li beduna minnek. U dawn huma l-ġibdiet mudlama li naqgħu fihom il-bot minn wiċċek.